Wara nuqqas ta' sentejn minħabba l-pandemija, dilettanti tal-modelli tal-karozzi għandhom iċ-ċans iżuru wirja li żgur tinżlilhom għasel. Dan kif ritornat dik li hija meqjusa bħala l-akbar wirja ta' modelli tal-karozzi f'pajjiżna. Dawk li se jattendu se jaraw varjetà ta' modelli die-cast ta' trasport minn kull ġeneru li jvarjaw minn karozzi ta' triq, karozzi tal-pulizija, vetturi kummerċjali u tal-kostruzzjoni, karozzi ta' ditti magħrufa bħal Mercedes, Ford, Rolls-Royce u Ferrari, karozzi minn films fosthom minn dak ta' James Bond u Batman, vatnijiet, coaches u ħafna oħrajn li jvarjaw fuq skali differenti. Fost l-1800 mudell differenti tispikka kollezzjoni ta' karozzi tal-għamla Mercedes. Kellimna ma' Sani Fenek li minn età żgħira beda jikkollezzjona modelli ta' karozzi ta' kull tip. Ġenituri jibdew jixxulek daw il-karozzi żgħar u as you go along dejjem tibda tkabbar il-collection, tibda tħares lej iktar modelli li huma ta' ċertu valur jew preġju u tibda minn hemm namra. Sani Fenek stqar li waħda mill-aktar mistoqsijiet li jaffaċċja bħala kollezzjonist hija fejn iżomm dawn il-modelli. Bażikament bħalissa qegħdin kollha ġal kaxxi tagħhom. Ovvjament il-kaxxi tagħhom huwa importanti daqskemm huwa importanti l-modell, huwa parti mill-valur ukoll. Din il-wirja qed tiġi organizzata minn Die-Cast and Scale Model Society fis-sala ewlenija tal-Iskola Primarja ta' Santa Venera. Tul il-pandemija kellna nifqu milli norganizzaw dawn l-affarijiet. Biss minn negattiv tagħha waqafna ħareġ il-pożittiv li hemm iktar ħeġġa u iktar grinta sabiex inkomplu norganizzaw dat tip ta' esibizzjonijiet. Infatti din is-sena għandna 7 esibituri li huma ġodda li 3 minnhom huma tfal ta' età żgħira ħafna. L-appell huwa biex dawk iż-żgħażagħ li jixtiequ jibdew jikkollezzjonaw il-karozzi jersqu il quddiem. Mhix xi ħaġa li huwa diżunur jew bħalma ħafna għandhom mentalitax li huwa toj huwa toj xejn. Daw by time ċertu modelli anki jżidu fil-valur tagħhom, jiġifieri naraħ bħala investiment. Il-wirja qed tfakkar il-memorja ta' 3 ex-membri tal-għaqda li mietu fl-aħħar sentejn. Il-wirja se tibqa' miftuħa sa 13 ta' Diċembru.